Wara nuqqas ta' 12 sena, l-Air Malta mill-ġdid bdiet topera titjiriet lejn il-Kajr fl-Eġittu, bl-ewwel titjira s-seħħ il-ħadd fil-għaxija. Il-linja tal-ajru Maltija se tibda ttir lejn din id-destinazzjoni nhar ta' ħamis u nhar ta' ħadd, bit-titjiriet jibqgħu għaddejjin fix-xitwa. It-titjiriet qed joperaw tard fil-għaxija sabiex passiġġiera mill-Kajr ikunu jistgħu jaqbdu konnessjoni tal-Air Malta lejn destinazzjoni oħra fl-Ewropa. Fil-fatt l-ewwel titjira rat 75% tal-passiġġieri jaqbdu konnessjoni oħra. Il-kap eżekuttiv tal-Air Malta, il-Kaptan Clifford Ketkut, spjega li din ir-rotta hija 42 waħda tal-Air Malta u li l-mira hi li fl-ewwel sena ġġor mal-25,000 passiġġier. Iċ-Chairman tal-Air Malta Notar Charles Manjon fisser kif l-Eġittu qed jerġa' jinfetaħ għat-turiżmu u l-kummerċ u għaldaqstant l-Air Malta għażlet li terġa' topera lejn dan il-pajjiż, proprju sabiex tixpruna rabtiet ikbar bejn pajjiżna u l-Eġittu. Dan sabiex l-Air Malta tkompli fit-triq li ssir il-linja tal-ajru tal-Mediterran. L-Air Malta hija kommessa li tkompli tespandi, it-tieni illi l-Air Malta trid issir l-linja tal-ajru reġjonali għal-Mediterran fejn taqgħod l-Ewropa mal-basin kollu tan-Nord Afrika minn Tel Aviv sal-Marokk. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi fisser li din ir-rotta hija pass importanti ieħor biex il-linja tal-ajru Maltija tkompli tespandi fl-Afrika ta' fuq. Spjega li l-linja tal-ajru issa qed tħares li fil-ġejjin qrib topera l-ewwel titjira fir-reġjun tas-Sab-Sahara. Jiena kuntent li wara t-Tunezija u l-Marokk issa kien imiss ukoll lill-Eġittu permezz tal-Kajr. Mhux se nieqfu hawnhekk, se nkomplu naħdmu biex konna aktar connecting flights lejn pajjiżna u nħarsu wkoll lilin minn North Africa, forsi anki li konna l-ewwel flight in the Sub-Saharan region. Din ir-rotta tingħaqad ma' Tunis u Casablanca bħala titjiriet tal-Air Malta fl-Afrika ta' fuq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.